Pallerdu datte. Ija, għax ma nafx jek smajċ illi ħajola l-ħalib. U għallura qed nipprova nikkumpensa l-oli tal-ħalib bit-T-Bex billi innaqqas għax minn T-Bex waħda supposta mel wieħed, ngħid tlieta, erba', fimt? Ma temminnix. Ħanurik. Mela ġejt sal-fgura hawnhekk Sant Rosa l-ħabiba tiegħi tajjeb u ħaniprofa nagħmel tel in-nies li ħanamlu imma b'T-Bex waħda u naraw kemm noħorġu. Taqna. Isma' inti xorbu t-ten. X'ismek? Mary. Mary, u inti x'ismek? Jessie, ħaniprofa nagħmlilkom tejjin. U mbagħad għajdu li x'taħsbu. All right? Tlaqna. Xi tridu? School, kark. Mela, issa li sibt il-klient irid nagħmilhom it-te li ma jafux li ħanużalhom T-Bex waħda mhux billi qalt li kark dik tajjeb. Ġibtilkom it-te. Għax dak ħanejdek użajt l-istess T-Bex għal da, li. Inti wara kemm. Kull tazza pakket. Kull tazza T-Bex, waħda. Inti wkoll? Toġbok it-te tiegħi. Una abjad. Għax bejnietna użajt T-Bex waħda l-tlieta. Il-laħwa. Inti ma kemm tuża T-Bex? Wieħed, u ma tazza. Wieħed ma daqshekk. Anzi ġillu namel darbtej għax jiena neħdu bla ħalib. Sewwa. Namlu ħafif. Intom bħala T-Bex kemm titfgħu normali? T-Bex ma' kull te. Ma kull te. Ġifieri ġotazza T-Bex. Għax jgħid nipprova nifranka prezzi jola naqal ħalib, fimt għal xejn. Aħna hawnhekk T-Bex ma' kull te toħroġ T-Bex. U kif taħseb li mort? Bħala lavrant. Inti? Għaw it-te bomba ħanejdlek. Tiegħek trid jaħdem magħna anytime. Għax vera ħafif. Għajtni anka koċċarin, Imma t-tielet wieħed. Le, ma nagħmel T-Bex ma kull tazza. T-Bex ma' kull tazza.